Grazzi, Matilde. U għanibda bir-ringrazzjamenti. L-ewwel nett il-Bank of Valletta li mingħajrhom bla dubju ta' xejn dil-kampanja ma tilħax is-suċċess li tilħaq għaliex il-Bank of Valletta dejjem kien committed li għal kull euro li tinġabar il-Bank of Valletta jimmaċċja dik il-euro. U allura verament irridu ngħidulkom grazzi minn qalbna ta' ħidmietkom bris il-komunità Maltija, mhux biss għall-Piggy Bank Campaign, imma il-Bank of Valletta jien nibqa' nqisu partner f'dan ix-xogħol ta' siwi u ta' xogħol ta' solidarjetà. Imbagħad irrid nirringrazzja lil Dr. Roseanne, direttriċi tal-iskel tal-Knisja, li bl-istess mod nirringrazzja l-iskel kollha tal-Knisja tal-kontribut tagħhom u l-għajnuna li jtuna. Lil Mrs. Gilson li mingħajrha inħossuna mitlufin u ġvera mat u xekk u nafu li tmur out of her way, if not just out of a sense of duty, ix-xogħol tagħha li tagħmel permezz tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni immanka ħafna ekstra u ħafna ħin li jkun beyond il-ħin tax-xogħol. U allura għandna grazzi. Mbagħad il-Matilde u l-Peter ma nafx fejn qiegħed, ma l-Peter huwa il-forza il-botta fora, x'ngħidulu, id-driver ta' dal-farm tal-ħnieżer kif jgħidilna u xek. Għaxek jgħidilna, dinna għand il-karozza bil-ħnieżer. Imma bla dubju ta' xejn ngħidu grazzi minn qalbi għaliex mhux biss jagħti daqqatit il-Matilde imma konvint li ħalli l-Matilde f'ħafna libertà biex tkun tista' tagħmel da xogħol kbir. U m'għandix kliem mat biex ngħidla grazzi, ġifieri għax Matilda mhux biss fil-biċċa tal-Piggy Bank Campaign imma kut isir mill-qalb u jekk huma t-tqassim tal-wigs u l-organizzazzjoni ta' kif nibgħatu x-xahar u nġibu l-parrokki u nqassmu lill-pazjenti dan kollu xogħol Matilda. Ġifieri ma tidirx, però inħin kollu hemmhekk, ġifieri verament again m'għandix kliem biex nirringrazzjak. Imma mbagħad lil kull wieħed waħda minnkom u l-għalliema u l-kapit tal-iskel kollha tagħna li jikkontribwixxu tgħinu b'dan mod. U ħantikom kuntest għal xiex qed tikkontribwixxu, kull sena nagħmilha din. Imma llum nissorprendikom għaliex jekk qabel kont inkellimkom ċertu mod, issa rrid ngħidilkom l-istampa eżatt kif inhi. Għandna stampa qudiemna fejn għandna ħafna sodisfazzjon u ferħ f'qalbna li qed inkunu tassew tassiwi flimkien bħala poplu Malti. Ma min-naħa l-oħra għandna stampa qudiemna li jekk maħniex ħanibqgħu spalla ma' spalla se nfallu issa. Is-sena li għaddi ġbarna 6 miljuni u nfaqna 7.7 miljuni. Il-Malta Community Fund Foundation m'għandix assi. Għandha biss l-assi tal-poplu Malti Wawċi u tan-nies tan-negozju għax iridu nsemmuhom ukoll. Il-kimoterapija speċjalizzata issa laħqet l-ispiża anzi qed taqbeż sew 700,000 fix-xahar u qed qarreb lejn 800,000 fix-xahar. Verament li t-talbiet żdiedu imma żdiedet ukoll il-mediċina effettiva li qed tgħin biex insalvaw ħajjiet, qed tgħin biex nġebdu l-ħajjiet. Dan ifisser il-projection li għandna tal-ispiża totali mhux kimoterapija biss, imma dik hija l-qofol. L-għajnuniet li nagħtu lil persuni b'diżabilità u llum ukoll hemmhekk it-talbiet żdiedu ħafna u l-ispejjeż żdiedu ħafna minħabba l-fatt li jekk qabel wheelchair normali kien jgħod illum u dina nirringrazzjaw l-Alla li tiġri, illum jitolbuna a motored operated wheelchair għaliex għax illum għandna ħafna aktar għarfien, għandna ħafna aktar faċilitajiet u għall-grazzja tal-Alla allura hemm iċ-ċans li persuna b'diżabilità tkun iktar indipendenti. Naturalment qed nsemmi il-wheelchair bħala eżempju prattiku. Mbagħad hemm numru sostanzjali ta' familji li aħna qegħdin ngħinu li jgħixu f'vulnerabilità u ċerta prekarjetà u qed ngħinu ħafna biex ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin u nassiguraw li t-tfal tagħhom jibqgħu ġol iskola.
Sena li għaddiet b'dawk is-7.7 miljuni għenna 11,000 ruħ. U meta ngħid għenna u ngħid aħna mhux qed ngħidu min qiegħed ġol-Malta Community. Aħna bħala poplu Malti u Awċi. Din is-sena is-somma proġekti tal-ispiża kollha bejn allura dal-ammont sostantiv ta' kemoterapija bejn id-domanda li żiedet ħafna ta' diżabilità u bejn ukoll dawn il-familji f'difkultajiet ħatitla 9 miljuni. Issa dan huwa we're at a crossroads. U again, meta qed ngħid qed ngħidu l-Maltin u l-Awċin. We are at a crossroads. Nistgħu nagħlqu ngħidu sewwa minna u ngħidu proset għal dak li għadda. Imma jien ma naħsibx li dik hija l-option. Aħna għandna nies li qed jiddependu mill-għajnuna tagħna ma' kull ġurnata tal-ġimgħa. Għaliex għaddejn bil-kura, ġifieri konna nagħlqu llum dawn in-nies qisna qegħdin fid-deserts, tara vitt tal-ilma, tkun bilaġġ, titlaq tiġri u xi ħadd qaċtu. Hekk tfisser din. Mela dik żgur mhix se tkun l-option tagħna. Konvinta li bħala poplu din mhix se tkun l-option tagħna. X'aħna poplu li hija l-grazzja t'Alla, il-valur tas-solidarjetà u tal-ġenerożità minkejja d-difetti tagħna bħal kull poplu ieħor, imma mbagħad meta niġu għall-okkażjoni kapaċi nqumu spalla ma' spalla. U jien fuq din qed nistrieħ. U minnaw qed inġib il-serħan ta' moħħi. L-poplu tagħna ħajerġa' jkun ma' flimkien ħalli nieħdu l-option l-oħra ninkomplu. L-inkomplu bis-solidarjetà biex inkunu spalla ma' spalla ma' kull min jista' jiġi bżonn fis-sena li ġejja. Imma ovvjament jiena qed nagħmel l-appellu lkom, kulħadd bil-biċċa tiegħu. Jekk joġobkom. Ejja nkomplu nsostnu l-valur tas-solidarjetà fit-tfal tagħna. Intkom li qed tiffurmaw is-soċjetà tagħna bħala liema, bħala kapijiet, bħala LSAs, is-supporting staff kollu tagħkom. Intkom qed tibnu s-soċjetà Maltija u Awċija, intkom qed ittuha r-reżiljenza. U fost din reżiljenza bla dubju hemm il-ħtieġa li dal-poplu jibqa' poplu solidali, jibqa' poplu ġenerus ma' xulxin. Għaliex maħniex sejrin bħala dinja issa, maħniex mixjin il-qudiem fejn sallum hemm soluzzjoni. Aħna l-ħu qed tgħidilna l-World Health Organization qed tgħidilna li l-kanċer qed jiżdied. U li fil-Kastana mixjin lejn 50 żmien li jkun 49%. U mhux biex nitwerru, għax il-kanċer illum hemm is-soluzzjonijiet, mhux biex nitwerru, ma biex nifhmu kemm hemm bżonn li nibqgħu spalla ma' xulxin u ngħinu kulħadd bil-biċċa tiegħu biex jgħin. Għaliex Alla ħares niġu bħal pajjiżi oħra fejn illum diġà jiddiskutu mela dan ġie diagnosed. Bilda m'hemmx tagħmel inħalluh. Alla ħares niġu f'dis sitwazzjoni. U jien konvinta li ħadd minna ma rridu niġu bħal xi pajjiżi li diġà qed jirraġunaw b'dal-mod. U allura qed nappellalkom biex jekk joġobkom kulħadd bil-biċċa tiegħu fl-iskejjel ejjew ħanħeġġu ħalli jkun hemm il-kontribuzzjoni. U l-kontribuzzjoni kif qalet Teb Matilda mhux sempliċiment biex għal kontribuzzjoni li għalina lifeline, għalina ġifieri bħala poplu lifeline, imma biex it-tfal tagħna jitelgħu b'dik ir-reżiljenza li quddiem l-isfidi tal-mart aħna ma nibżgħux għax flimkien u kapaċi niġġieldu. U allura din hija l-ewwel waħda. Għandna mbagħad ħanitkellem fuq ta' tisjir mill-qalb minn issa minn kelli se nillanċjaw nhar it-tnejn. Jekk Alla jrid. Tisjir mill-qalb li huwa issa ħad postu qisu l-ktib tas-sena fejn jidħol ir-riċetti. Din is-sena huwa ktieb li huwa dedikat lit-tfal għall-skills ta' tfal tagħna fis-settur kulinarja ngħidulu hekk. Aħna il-Maltin magħrufin li l-kultura tal-ikel hija parti ngħidu hekk mill-kultura ingrained fil-familji tagħna, fis-soċjetà tagħna kollha kemm hi, u allura ridna nagħtu dil-viżibilità. U again, thanks għal Matilda li fejn tidħol Matilda rarament tiġi xi problema foġri għax hemm b'xi mod issib is-soluzzjoni. U verament nirringrazzja. Allura hemm lok għandna numru sostanzjali ta'
kulleġġi li ħadu sem u numru ta' skejjel. Hawnhekk ukoll hemm lok li t-tfal inħeġġuhom biex jakkwistaw kopja għax din issa hija ta' sħabhom imma wkoll li tagħti viżibilità lill-kulleġġ tagħhom. U jekk jiġri dan allura wkoll li tkun għajnuna vera prattika. Imma nikkonċentraw fuq dan l-avveniment li spjegat Matilda, ġifieri dan l-avveniment fl-iskola fejn it-tfal jiġu mħeġġa jipparteċipaw u allura ħafna drabi jkun hemm ħafna attivitajiet sportivi, kulturali, ġifieri tarġem another objective fejn it-tfal jew jekk qed jagħmlu sports qed jgħinu anke saħħithom u jekk qed jagħmlu xi ħaġa kulturali qed ikomplu jiżviluppaw il-potenzjal tagħhom. Imma fl-istess waqt qed jagħmlu wkoll il-ġenerożità li hemm bżonn, qed jagħmlu s-solidarjetà li hemm bżonn. U mbagħad wara nkellmuhom fuq il-kodba wkoll. Ġifieri nixtieq nħeġġeġkom biex bħal snin li moddija kieġobkom irridu nżidu iktar l-isforzi mhix ċajta li niġbru 9 miljuni. Għandna bżonn 9 miljuni biex inserħu moħħna li nkunu nistgħu nibqgħu għaddejjin. Nirringrazzjakom, konvinta li se tkunu bħal dejjem flimkien ħalli bħala poplu nkunu tassew nistgħu ikollna sodisfazzjon kbir li għandna bqajna il-poplu li missierietna u ommijietna tawna dal-valuri daqshekk kbar li jiddistinguna mhux fir-reġjun ta' fid-dinja. Grazzi.